Julie? Mhux iktar f'istituzzjoni f'ambjent ta' sptar jew ta' klinika, iżda fil-komunità, sabiex dawk li jfittxu l-għajnuna s-saħħa mentali ma jibqgħux l-eċċezzjoni imma jsiru n-norma. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Bela qal li wieħed minn kull 2 persuni f'xi ħin jew ieħor ibatu minn kundizzjonijiet ta' saħħa mentali. Qal li għalhekk l-investiment ta' 4 miljun euro nofs kruċjali sabiex itejjeb l-aċċessibilità, il-kwalità u l-ambitu tal-kura tas-saħħa mentali f'Malta. Qal li s-servizzi se jkunu offruti b'xejn għal kull min jiġi bżonnhom f'uffiċini, online jew bit-telefon. Bħala gvern nemmnu li ma hemmx differenza bejn is-saħħa mentali u s-saħħa fiżika. Is-saħħa fiżika forsi persuna iktar tħoss li għandha bżonn tħoss l-għajnuna jekk tħoss xi juġi f'ximkien pereżempju. Is-saħħa mentali għadha daqsxejn differenti, il-perċezzjoni li ikun hemm problemi ta' saħħa mentali u wieħed jipprova jostorhom, sfortunatament dak il-kunċett għadu jeżisti fis-soċjetà tagħna u aħna konxi u din hija xi ħaġa li rridu nikkumbattuha. Huwa tkellem dwar 3 proposti, l-ewwel għajnuna fis-saħħa mentali, illi tirreferi għal servizzi għabbażi ta' gruppi, illi qal huwa mezz importanti ta' kif jistit l-għarfien dwar is-saħħa mentali u jissaħħu il-metodi ta' kif persuni jirreaġixxu ma' sfidi ta' saħħa mentali. Tkellem ukoll dwar sessjonijiet individwali ma' professjonisti mħarġin illi ħafna drabi jsiru f'uffiċini. U fl-aħħar nett semma l-proposta tal-call-out fejn professjonisti ċemplu l-individwi sabiex jaraw hemmx bżonn ta' aktar għajnuna. Qal li bħalissa diġà jeżisti s-servizz tal-1579 fejn l-individwi ċemplu huma l-għajnuna. Iżda dan ikun servizz addizzjonali li jiżgura li l-individwi jingħataw l-għajnuna kollha f'kull perjodu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zirafa Civelli tkellmet dwar l-importanza li persuna tirreferi għall-għajnuna meta tħossi li għandha bżonn. Qalet li issa il-Kunsill Lokali ser ikollhom aktar għodda biex ħadmu dan is-servizz u jkomplu jgħinu joffru kwalità ta' ħajja tajba lir-residenti. Qalet li dan l-investiment jixed kemm il-Gvern jipprioritizza l-żgħir u lill-aktar vulnerabbli fis-soċjetà u kemm jinteressah mill-benesseri ta' kulħadd.